L-awtopsja li saret it-tlieta filgħodu fuq il-kadavru ta' Walid Salah Abdel Motalleb Mohammed stabbiliet li r-raġel inqatel ftit sigħat qabel ma nstab għal tulu fl-art u f'Roqadem f'kamra ta' Razzett fl-Arb Għawdex. L-Eġizzjan ta' 42 sena u missier ta' żewġ titfal Awċin inqatel b'żewġ tiri ta' arma tan-nar, wieħed f'idu u l-ieħor f'għonqu. Il-kadavru tiegħu nstab minn sit ta' Razzett fl-inħawi tal-Kappella ta' San Dimitri li mal-pulizija rrakkonta l-ar xena li qatt ra f'ħajtu. Huwa qal il-pulizija li sab lill-Eġizzjan mejjed ftit wara li sab Ġurdin mejjed fir-Razzett u mar biex jarmih f'għalqah dejn il-proprjetà tiegħu. Kien propju hawn li sabu mixħud fl-art u biċċu l-fuq mingħajr ebda sinjal ta' ħajja. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-pulizija qalu ma' One News li l-vittma ma kienx fi stat ta' dekompożizzjoni, fatt li għen lill-pulizija jistabilixxu malajr l-identità tal-vittma. Żied jingħad li fl-aħħar sigħat il-pulizija bdiet tistħarreġ sew il-profil tal-vittma li mhux l-ewwel darba li dendel kusu mal-ġustizzja. Saħansitra ngħad li r-raġel għandu każ pendenti l-qorti dwar possess u traffikar ta' droga. L-istess sorsi qalu li l-pulizija qatt m'għandha l-ebda suspettat dwar dan il-qtil, madankollu kelmet bosta persuni li jistgħu jgħinuha fl-investigazzjonijiet tagħha. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar il-każ għadhom għaddejjin.